ناتوه إيمان ناتوه جيه إنحلوه يتهوي يسرح جوا قلبنا بوزف دا المليل وهالي حبيب يتفيلك جوا فيه وتركي في الفهم الباشي ويعتيه وهالي حبيب يتفيلك جوا فيه والفهم يعتيه دا المليل
Nilqawkom il-lejla għal dan il-lejl qaddis tal-miliet li fih niċċelebraw misteru tant importanti. Alla sar bniedem u ġie jgħix magħna, sar Alla magħna. Fl-ewwel parti ħanatu bidu issa sinfonija pastorale flimkien mal-koru l-orkestra, wara jkollna il-pridka tat-tifel, imbagħad ikollna il-kant tal-alma. Fi-11:nofs imbagħad jibda l-konċelebrazzjoni pontifikali li fija niċċelebraw il-qofol ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-lum. Għalhekk nitlobkom jekk jista' jkun titfu l-mobiles ħalli nkunu nistgħu insegwu bl-aħjar mod u kif jitlob anke dan il-post li qegħdin fih. Grazzi.
F'dan il-lejl qaddis waħda mit-tradizzjonijiet f'pajjiżna hija l-pritka tat-tifel. Għalhekk issa nilqgħu lill-abbati Beppe Camilleri li ser iwaslilna dan il-messaġġ sabiħ f'dan il-lejl tal-milied. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu Amen. Din is-sena qabdu lili Beppe biex nagħmel il-pritka tal-milied. Nixtieq nwaslilkom dal-messaġġ ta' ferħ u tama. Irrid infakkarkom li Ġesu ma baqax fis-sema u l-bogħod minna. Ġerrib tagħna biex jurina kemm iħobbna. Ġesu sar bniedem biex jimlina bit-tama ta' ħajja aħjar. Ġesu sar ħobs biex kull min jiekol minnu jimtela bit-tama u jgħix għal dejjem. Ngħidilkom il-verità, jien qatt m'għamilt pritka u qalbi tħabbat 6-6. Għalhekk jekk jogħġobkom, tagħmlux sejjes għax malajr nitfixkel u ma nkunx nistgħu nwaslilkom din il-pritka. Ngħidilkom is-sewwa ma kontx ser naċċetta li nagħmel il-pritka tal-milied għax kont qed nibża li ninsa xi biċċa. Imma meta din neċċelebraw il-miġja tal-Iben Alla li ġie waslilna t-tama ta' ħajja aħjar, futur mill-isbaħ u ferħ bla tmiem, kif nista' ma naqsamx magħkom ta' il-ferħ kbir li ġabilna Ġesu tarbija li twieled f'Betlehem. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu l-qalb ta' Ġerusalemm u għejdula li ntemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżonita. Ejjitru għal-mulej fid-deżert, wittu l-mulej tagħkom moddija fix-xari. Jintradam kull wiet u jitniżżel kull montanja u għoljiet. Kull art immarba titwitta u kull art imħarbna issir maqat. Tfittx il-għajja tal-mulej u l-mdedmin kollha jarawha għax fomm il-mulej jitkellem. Għax hekk qal Ġesu aktar il-qudiem, għax hekk insibu fl-Evanġelju ta' San Ġuan, kull min jiekol ġismi u jixrob demmi jgħix għal dejjem. Barra minn hekk Ġesu twieled f'Efrata, l-iżgħar belt fil-Lodija. Belt imlaqma Betlehem, dar il-ħobs, imma intkom x'ħobs qed tieklu? Ħafna bnedmin tal-lum dejjem iktar bil-ġuħ, għal aktar flus, għal aktar poter, għal aktar popolarità u għal aktar ġid. Imma ħadd ma jista' jaqta' l-ġuħ jew jimla l-qalb għal Ġesu. Il-ħobs ħajlu niżel mis-sema. Ġesu twieled fqir, far li ma kienx tiegħu. Poġġew f'maxtura li ma kienx tiegħu. U Alla volja għandu kollox għax huwa Alla. Twieled fqir biex jagħtina kollox. U bekk bit-twelid tiegħu ġabilna sliem fl-art lill-bnedmin kollha ta' rieda tajba. U rebaħ il-mewt biex jagħtina ħajja bil-kotra. Imma Alla ma ħallinix nitbedu minnu għax batilna lill-Ibn Ġesu fid-dinja biex jeleb il-ħażen u jiftħilna triq għall-ħajja. Għax daku li jfarraġna meta jgħidilna li spiċċat it-batija u d-nub ġie maħfur. Għax daku li jfejja il-qalb maqsuma u mweġġa. F'dan il-lejl tal-milied, Ġesu jistedinna biex niftħu qalbna għad-doni tiegħu u għas-salvazzjoni tiegħu. Meta twieled Ġesu, l-ewwel irid niltaqa' kien mar-rgħajja ta' Betlehem. Ir-rgħajja huma dawk li jiddefendu l-ħrief u n-naċ, jaħduhom fejn jiru u jfejqu lil dawk in-naċ morda jew muġuwa. Kien lil dawn ir-rgħajja li Alla bagħathom ixxejdu dan l-aħbar lin-nies ta' Betlehem. L-aħbar li Ġesu il-ħobż veru li niżel mis-sema kien qiegħed fostna.
Għax kull min jersaqlih iħoss fer li ma tistax tiddiskrivi fi kliem. U hekk, fil-ħajja, ejjew nimxu l-mixja tat-tama li twassalna għall-Alla. Għaliex Alla twilet tarbija għalina u bih ukoll fraħna. Qabel ma nispiċċa, ħalluni nfakkarkom li dak l-istess Ġesu li twilet f'Betlehem u l-istess wieħed li jiġi fil-knejjes tagħna. U f'kull qudiesa jsir l-ħobż ħaj li tagħtina l-ħajja. U hekk ejja nkunu bħar-raja ta' Betlehem. Nisqu lejn dan Ġesu kull jum flimkien mal-membri tal-familja tagħna u mal-membri tal-parroċċa tagħna biex insiru nafu x'inhu l-fer veru u nofru t-tama. Għaliex b'Ġesu ma nsirux turisti imma pellegrini tat-tama. Viva Ġesu Bambin! Prosit tassew, Beppe, għal messaġġ sabiħ li wassaltinna u issa se nieħdu b'attenzjoni dan il-kant sabiħ tal-alma li se jitwassallinna minn Alicia Tabone. Alma Redemptoris Mater, que per
Inġbarna flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali f'dan il-lejl qaddis tal-miliet. Il-Knisja tifraħ b'dan il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni tal-Iben ta' Alla fostna, għas-salvazzjoni sħiħa tagħna. Din iċ-ċelebrazzjoni dan il-lejl sejra tkun immexxija mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Anton Tewma, flimkien mal-kapitlu u l-kleru tal-katedral. Il-koru l-orkestra huma taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Joseph de Brincat u li matul din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ser jesegwixxu ir-responsorji tal-miliet tas-Sur Mast Carlo Diacono. Inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Mijak ukoll. Noqogħdu bil-qiegħda, nsibu paġna 3, nitolbu issa is-salmi tal-uffiċċju tal-qari. Il-mulej għalli jibni jintillum nissiltek għalli xixxew xol ġnus u l-popli radnu għal xejn. Islatin tal-lati umu, u l-kbarati ftemu bejnietom. Kontra l-mulej il-midluk tijom. Anki strulk tajjen taħom, un tajru minn funa l-irbit taħom. Dak li ju fismewit jitħak bijom. Il-mulej biċajt jeħodom. Imbati kellimom bil-erra, mill-illa tijaw ikexkixom. Għaxin għamiltu sultan tijaj, Fusjon l-olja mazza tijaj. Irrit inxandar id-digri tal-mulej, u għalli ibni intin illum nissiltak. Itlobni wil-ġnus natik bwirtek, u truf l-ard bi priza tijek. Virga tal-ħadit int kissirom, bħal ġarra tal-fuħar frak tamilom. U issa slaten ifmu sewa, Twidu intom li takmular. Għadu li l-mulej bil-biza, u bir-roda riġlej busu. Li ma jadabxu intom tinqerdu, għax ma l-arti xeli l-latiju. Hin jadaw kolla li jistkennu fih. Gloria lil-Missiru lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej għalli jibni, inti l-lum nissiltek. Il-mulej bħalla rus ħireċ min kamartu. Ismew jibdew ixandru l-glorja tal-Alla, Emili dejħabar il-firxa tas-sema. Ma hemmx aħbaru anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Ma narfu sal-leħinu, ma dinja kolla jinxteret klimu.
الشمس عملاريش فيهم ويبالارو سيرج من كامارتو فرحانا بحال جيغان الجيرياتا Mintru pismeuiti tohoc, satruvlora daurantaha, Shemayin heba mishanataha. Gloria للمسير ولللبان وللسبيرتو سانتو Kifkin milvidu isaudeyem, Uipaldeyem adeyem amen. Il mulei palarus hirec min camartu. صوب الوافو شفتك عليك بيركك على الديم قلبي تفور بكلم صبي ناني لن ياتي للسلطان il sini pinnata che ti pafif. Inclisva apostolit il bnedmi, in sabal lewa pushoftei, alek birke kalla haldeyem. Tazem albini bsejfek fuq ġembek, jilbis il-ġieħu l-ġmil tijak. Irke parrepa tassewa u talqa, Duri klemintek kwejeċ tal-aġeb. Il-vleġex tijek jinfdu, taħtek jaqaw il-popli, jaqtaw qalbhom l-dewa tas-sultan. Itron tijek għallal dejjem ta' dejjem, xetru ta' sewa u xetru ta' saltnatek. Jintħob il-ġustizja u tobot il-ħazen, għalek dilkek għalla tijek bżejt il-ena aktar min sħabek. Bil-mirra u il-sabbara u il-kassja u la fiħa l-bisek, bil-palazzi tal-lavorju u ferħek id-da tal-korti. Bnid islaten joħorġu jilqawk, flemintek is-sultana mżejna b'deb ta' Ofir. Isma binti ħares u għati widen, insal ġense kull dar misirek. Jitaxa is-sultan biġmilek, u intaxu sidek għatih imam. In-nistati bir-rigali jiġu, il-gbarati fittxu il-favuri tijek. Kolla ġmil binti sultan bil-ġawar, min suġ bid-dep il-bisa. Anti sultan jehdwa biex bejbi dwarajja, it-fajlit li nataw la bisħaba. Jittidu bajat ta' ferħu ena, jitlu fil-palazz ta' sultan.
flok missiritek il-qolidek, inti t-edom kapit full-art kolla. Infakkar ismek min nisel għal nisel, jifaħruk il-popli għal dejjem ta' dejjem. Gloria lil-Missiru lil-Liben, u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imsaw ballewa fu xoftejk għalek birkek Alla għal dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, għad toħroġ feram mit-zok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuq jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat l-art bix-xetru ta' fommu u b'nifs xofteħ jolqot il-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà tal-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u l-ferħ tal-jun tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. Lil-jun bħal gendus jiekol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-għarfien tal-mulej bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal lill-popli, lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa.
It-tieni lezzjoni. Qari mid-diskorsi ta' Papa San Iljon il-Kbir. Eżis. Illum twilet is-Salvatur tagħna. Ejjew nifirħu. Mhumiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn jimwielda l-ħajja. Dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u li mtlietna blena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mhu se jkun imċaħħad minn semmu f'din ix-xara tal-għena li għalija kulħadd xorta waħda u msejjaħ. Għassiedna li qeret id-dnub u l-mewt bħalma ħadd minna ma sab in-nieqes mill-ħtija hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għas wasal għall-premju. Jifraħ il-midneb għax hu mistieden għall-maħfra. Jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għall-ħajja. Għax li ben Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla l-pjanoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħallieq tagħhom u hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li biegħu kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għannew glorja l-Alla fl-għoli tas-smewiet u ħabbru slim fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Għax huma raw li f'Ġerusalemm tas-sema tibda tintebaħ mill-ġnus kollha tal-art u jekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom quddiem emil bħal dan tat-tjieba tal-Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Nieħu ħar lill-Alla mela, eżis tiegħi, permezz ta' ibnu, fl-Ispiritu Santu, għax fil-qalb l-iktar ħanina tiegħu li bija ħabna u ħenna lina u meta konna mejta minħabba dnubietna tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu biex bih nkunu ħolqien ġdid xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżaw il-bnedmin il-qadim bl-emejjel tiegħu u la darba issa ksibna sehem mit-tnissil ta' Kristu ew nixtħu l-emejjel tal-ġisem. Għaraf, onisrani, il-kobbor tiegħek, int li seħħibt malla fin-natura tiegħu. La terġax taqa' fil-post baxx tad-dari, bħajja mix-xierqa, ftakar tal-liema ras u ġisem intmembru. Omb f'moħħok li inti intqajt minn taħt is-seta tad-dlamijiet u għaddejt fid-dawl tas-saltna tal-Alla. Bis-sagrament tal-Magħmudija sir tempju tal-Ispiritu Santu. Qis l-Ispiritu hekk qaddis jammar fik, ma tixkeċċikx minnek bl-emejjel ħżiena u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek quddiem ta' Kristu.
Gloria in excelsis Deo. Voluntatis benedicimus glorificamus te. Rex celestis, Rex omnipotens. nitolbu
O Alla indawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif fid-dinja rafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek, ekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-poplu ta' Alla tinatalu l-bxara ta' twelid tal-Messija li ġej sabiex jibda saltna. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattar il-ġens, kabbart il-għena, huma ferħu quddiemek, bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qor li ħabbat fit-taqtija, kull mantel marar fid-dem jispiċċa għal-ħruq biex jiklu in-nar. Għax tweldilna tifel, itnatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh kunsillier tal-għaġeb, Alla Setan. Missier għal dejjem, prinċep ta' slim, kbira tkun setatu u slim bħal qis fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu u jwettaqa u jisaħħaħa bil-ħaq u s-sewwa. Immissa u għal dejjem il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan, il-kelma tal-mulej. Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Ħabbru minn juma liħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebtiegħu, fost il-popli kollha leġubijiet tiegħu. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Ħajfirħu ismewit u titenna l-art, ħajħabbat il-bahar u kull ma fih, ħajfraħ ir-raba u kull ma fiha, u jannu bil-ferħ is-siġar tal-bosk. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Qudiem il-mulej għaxxej biex jagħmelha mill-art u jagħmelha mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej.
Salvatur liu Christu il-mulej. Permezz tal-miġġja ta' Ġesu, deret il-grazzja ta' Alla għal bnedmin kollha. Għal din il-miġġja jeħtieġ li nwieġbu billi npoġġu għajnejna fuq it-tieni miġġja. Nisimgħu. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. I trawwimna mnwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tiba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu imħeġġeġ għall-emili tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. It-twelid tas-Salvatur ġab ferħ kbir ma' kull imkien fid-dinja kollha, b'mod speċjali fost dawk li verament jemmnu. Ejjew għalhekk nilqgħu din il-kelma u nħalluha tnibbet l-eruq ġewwa l-qalb tagħna. Nuru l-ferħ tagħna billi nqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-aħbarijiet tajba skont San Luqa. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirino kien gvernatur tas-Sirja u kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nazaret u tal-Alludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha. Ġara li meta kienu hemm, Marija ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fi sqitu medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. Dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżgħux għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu il-Messija, il-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fl-ola tas-smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu.
Il-kelma tal-mulej. Kemm għamilna sew ġejna għaw il-lejla. Nifhem li xiftit jew isqajjenejn bejn il-ġurnata, bejn l-ikel fuq l-istonku, bejn xi tazzambejt. Forsi issa l-moment li norqdu jekk jagħtikom in-nas waqt l-omerija. Imma nittamaw li le. Għalli ma raġuni. Għax aħna qegħdin hawn f'nofs ta' lejl, propju bil-lejl, biex jiġi d-dawl fuqna. Għalhekk il-qudiesa ssir f'nofs ta' lejl, għaliex? Għax bil-lejl fid-dlam id-dawl joħroġ biktar qawwa. Għax illum aħna l-poplu li kien miexi fid-dlam. Illum aħna l-poplu li fuqna ser jiddi d-dawl li tkellem minnu il-profeta Iżajja fl-ewwel qari. Illum aħna bħal dawk ir-rajja illi konna fuq xogħolna bil-lejl mal-merħliet tagħna u idda madwarna dawl kbir. U aħna wkoll bħal dawk ir-rajja għandna bżonn dik il-kelma ta' kuraġġ tal-anġlu. Tibżgħux. Interessanti, għax l-ewwel mod ta' kif jinterveni d-divin, ta' kif jidħol Alla propju f'dan il-lejl illi fih isir bniedem bħalna ikun bil-kelma tibżgħux. Ir-rajja mhix kienu qegħdin jibżgħu. Ir-rajja kienu qegħdin jibżgħu illi jidher l-anġlu tas-saħta u jikkastigawhom għax kienu nies impuri, nies ħżiena. Dan il-biża' tbiet ħafna minna. Aħna m'għadniex nibżgħu li se jiġrilna xi ħaġa għax nidimbu għax nagħmlu dnub. Aħna m'għadniex nibżgħu li se niġu kastigati. Kultant tiġi ftit biża' meta tibda tħoss xi ħaġa u tiġri xi ħaġa li inti ma tkunx tistennija, allura mbagħad taħseb u tgħid jien naħseb li hemmhekk qed nisgarra, hemmhekk dik in-naħa l-oħra m'iniex nagħmel sew. Però mhux dan il-biża' li għandna aħna. Imma aħna wkoll imbeżżejn, aħna wkoll għandna l-biża'. Ejja nieqfu nirriflettu ftejt, jien l-ewwel wieħed, kull wieħed u kull waħda minna l-lejla. F'dan il-lejl ta' dlam imma ta' dawl kbir. Ejja nirriflettu ftit u ngħidu li minnu l-biża' tiegħi, jien min xiex nibsa. Il-biża' jista' jitfaċċa fil-ħajja tagħna b'elf mod. Il-biża' jista' jitfaċċa mill-biża' li nitlef saħħti. Mill-biża' mill-mart. Il-biża' illi tiġri xi ħaġa fir-relazzjonijiet. Il-biża' minn nuqqas ta' ċertezza dwar il-futur ta' tfal, ta' wliedi. Il-biża' fejn jidħlu l-finanzi, fejn jidħlu l-flows, fejn jidħlu l-pjanijiet, il-proġetti. Il-biża' jagħmel parti mill-ħajja tagħna. Il-biża' u dan id-dlam, il-biża' u dan il-lejl li aħna qegħdin fih. Dan hu l-lejl, dan hu id-dlam, il-biża'. U l-anġlu lilna, lilek li għaddej minn din il-biża'. Biża' tiegħek waħdek. L-anġlu propju fuq din il-biża' irid jitfa' d-dawl tiegħu l-lejla. U fuq din il-biża' irid jgħidlek lilek illum tweridlek Salvator. Interessanti dik il-kelma qawwija li juża Salluqa. Fil-Vanġelu tiegħu juża aktar minn darba, madwar 7 darbiet. Juża l-ewwel darba propju fis-silta li għadna kif smajna. Illum tweldilkom Salvator, mhux 2000 sena ilu għar-rajja. Illum għalina. Illum tweldilna s-Salvator, id-dawl għadlam tagħna, għadlam tiegħek, għadlam tiegħi, għall-biża' tiegħek. X'ifisser dan kollu? Diskors sabiħ,
jew fatti, jew realtà. X'se jserraħ li rasi lili mill-biża'? Kif mhux se nibqa' nibża il-lejla? Kif id-dlam tiegħi se jsir dawl il-lejla? Kif ikompli l-anġlu jitkellem mar-rajja? Illum fil-belt ta' David tweldilkom Ħellies, Salvatur li hu Kristu il-Mulej u bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija, infisqija u mimduda f'maxtura. X'ifisser dan id-diskors għalija għall-biża' tiegħi? Kif se jitwieled Ġesu u l-miliet niċċelebraħ f'qalbi, mhux biss bl-ikliet, bil-ħwejjeġ sbieħ, bit-tisjien ta' madwari u ta' ġodari. Kif se niċċelebraħ jien fil-persuna tiegħi? Kif se neleb din il-biża'? Kif se nħalli lil mulej iserraħ li rasi, jagħtini l-paċi li jien tant nixtieq biex niċċelebra tassew il-miliet? Ejjew nippruvaw nifhmu ftit x'ġara llum. X'ġara llum? Alla l-imbierek, Alla li huwa kollox, Alla li qiegħed jagħtina saħansitra n-nifs biex aħna nistgħu ngħixu bħalissa. Alla li qiegħed iżommna fuq saqajna, qiegħed iżommna fil-ħajja bħalissa. Alla li tagħna kull ma aħna u kull ma għandna. Alla mhux tal-biża', dan Alla tagħna mhux tat-twerwejr, dan Alla tagħna mhux tat-teddejt, dan Alla tagħna mhux tal-kastigi, dan Alla tagħna huwa Alla magħna, Alla li ġie joqgħod magħna, Alla li sar wieħed minna, Alla li qiegħed f'nofsna, Alla li sar tarbija fraġli biex ħadd u ħadd ma jiddejjaq, ma jistħi jew ma jibsa jirsaq lejh. Dan huwa Alla tagħna. U dan l-aġeb tantu kbir u fl-istess ħin huwa sempliċi, Alla li jsir tarbija 3 kilos laħam. Alla li jsir tarbija, dan l-aġeb kbir tantu sempliċi illi ma jitwemmix. Ma jitwemmix. Bħal meta jiġi xi ħadd fuqek jgħidlek isma' tlajt €1,000,000. Tgħidlu tixtmur tixxejn. Tixtmur. Tanti xi ħaġa kbira. Imma fl-istess waqt tanti sempliċi illi Alla jsir tarbija. Biex int ma tibżax minnu, biex ikun miegħi, biex jurini lili kemm jien importanti għalih, biex jurik lilek trid ikun miegħek f'ħajtek, biex jurik lilek li d-djufija tiegħek, il-biża' tiegħek, dik il-biża' tiegħek, dik hu ħaddana, dik hu għamilha tiegħu, dik hu qiegħed fija u qiegħed hemm fil-biża' li int qed tgħix bħalissa. Jekk hix biża' mill-mart, jekk hix biża' tad-diffikultà ta' relazzjonijiet, jekk hix biża' fuq il-futur ta' wliedek, jekk hix biża' fuq il-pjanijiet u l-proġetti li għandek, hemm qiegħed il-mulej, hemm qiegħed. Għaliex? Għax huwa sar bniedem u dak li hu tal-bniedem sar tiegħu, dak li hu tal-bniedem sar ta' Alla. Int sir tiegħu, hekk qalilna fit-tieni qari sa Niljun il-Kbejr f'dak il-qari sabiħ. Kulħadd irid jifraħ illum. Interessanti għax il-kliem li qalu l-anġli lir-rajja fetħuh lir-rajja qalulhom din l-aħbar ta' ferħ se tkun mhux għalikom għall-poplu kollu. Mhux għall-insara, mhux għal min jemmen, le mhux għal min jemmen, mhux għall-Kristjani biss, imma għall-poplu kollu. Hija aħbar tajba, salvazzjoni lill-poplu kollu. Min jaf u min ma jafx. U allura l-lejla ix-xewqa tiegħi waħda biss. Illi kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu esperjenza sempliċi. Waqt nersqu biex nirċievu l-Ewkaristija. Is-sempliċità ta' dan il-kobor. Il-kobor ta' din is-sempliċità. Waqt li nersqu biex nirċievu inħossu. Ejjew inħossu illi Alla huwa magħna. Alla huwa magħna fis-sempliċità. Alla huwa magħna fl-umiltà. Alla huwa magħna fl-essenzjalità. U jażel dak li hu essenzjali, dak li hu sempliċi u dak li hu għomli biex ikun tassew magħna. Alla hu tassew magħna. Illum maħniex nagħmlu tifkira ta' ġrajja li ġrat 2000 sena ilu le. Illum tweldilna s-Salvatur.
Illum il-mulej ġej għandi, illum il-mulej dieħel irid jidħol fil-biżat tiegħi, illum il-mulej irid jgħidli serraħ rasek, serraħ miegħi, abbat miegħi, jien miegħek mhux se nħallik qatt. Il-mulej jatina lilna l-kol kemm aħna illi jiffesteġġjajna u li nifesteġġjaw bir-raġun li nkunu nafu għalfejn qed nagħmlu dawn il-festi. Li nkunu nafu għalfejn qed nonfqu l-flows fil-rigali, fil-ħwejjeġ, fl-ikel, fit-tiżjejn, nkunu nafu hemm raġuni għalfejn. Aħna nifirħu mhux għax nieklu tajjeb, aħna nifirħu mhux għax nilbsu sabiħ, aħna nifirħu mhux għax id-dinja tiddawwal kollha kemm hi bid-dwal, bil-Christmas trees u bid-dwal l-oħra, aħna nifirħu għax il-mulej Alla l-imbierek, Alla l-Etern, sar wieħed bħalna, beda l-esperjenza tal-ħajja tagħna biex aħna nkunu nistgħu ngħixu il-milja tal-umanità tagħna bħalu kif hawn. U allura aħna nifirħu u niklu u ndawlu t-toroq u d-djar tagħna u nixtru rigali propju għax hemm raġuni għalfejn. Għax Alla sar bniedem bħalna biex jisalvana, għax jien nista' nserraħ moħħi, nista' nserraħ qalbi, illi jien minix waħdi, jien minix abbandunat, jien minix waħdi. Is-solitudni, kemm ikkera s-solitudni, kemm tal-biża s-solitudni, is-solitudni l-antikamera, il-kamra ta' qabel il-mewt, is-solitudni għall-esperjenza tal-mewt. Ħafna drabi il-lowm il-bniedem tal-lowm qiegħed jgħix din is-solitudni għaliex? Għax lill-Alla dbedna minnu. Għax Alla m'għadux jagħmel parti mill-pakkett tal-ħajja tal-bniedem. Alla sar estranju, Alla sar stranġier. U allura l-marda tiġi bla sens. Allura relazzjoni x'in tiġi fid-diffikultà ma tkunx taf se taqbad tagħmel. Allura inċertezza biża' meta tiġi fuqek ma tkunx taf kif se toħroġ. Ħlief bil-modi tiegħek, ħlief bil-mediċina, ħlief b'dak li jista' joffri l-bniedem. Għaliex? Għax Alla qiegħed fil-ġenb. Illum il-miliet, il-mulej Ġesu qiegħed jgħidilna li Alla mhux fil-ġenb, imma Alla fin-nofs tal-ħajja tiegħek, Alla fin-nofs tal-familja tiegħek, Alla fin-nofs tal-esperjenza sabiħa jew kera li qiegħed tgħix bħala bniedem. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa sejrin nistqarru flimkien il-fidi tagħna u waqt li ngħidu u sar bniedem bħalna ninżlu arku btejna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet, arina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh ħalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier.
u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missieru mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis. Alla rieti dawwal dan il-lejl bid-dija ta' Ġesu Kristu li twilet minn Marja Verġni. Nitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna iġib is-sliem u l-imħabba fid-dinja kollha u ngħidu għalhekk fġieħ it-twelid ta' ibnek għejn mulej lil dawk li inti fdejt flimkien. Fġieħ it-twelid ta' ibnek għejn mulej lil dawk li inti fdejt. Għall-Knisja biex issir dejjem iżjed tiġbaħ lil Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà nitolbu. Fġieħ it-twelid ta' ibnek għejn mulej lil dawk li inti fdejt. Għall-bnedmin foqra, imwarbin, vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex ikollhom id-don tal-paċi dejjema nitolbu. Fġieħ it-twelid ta' ibnek għejn mulej lil dawk li inti fdejt. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel jew li huma maħqurin nitolbu. Fġieħ it-twelid ta' ibnek għejn mulej lil dawk li inti fdejt. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija u Ġuseppi u r-Raja nitolbu. Fġieħ it-twelid ta' ibnek għejn mulej lil dawk li inti fdejt. Missier Qaddis, dawwa lilna għaddejja tiegħek bid-dawl tal-verb tiegħek magħmul bniedem. U għatina li narfu nossu d-dinjità ta' wliedek li ġabilna fit-twelid tiegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu ġie fostna bħala bniedem biex isalvana. Ejjew għalhekk inroddu ħar lil mulej Alla għal dan il-misteru kbir billi nresqu dawn l-offerti tagħna f'riġlejn l-altar.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tkun toġbok mulej l-offerta li qed nagħmlulek fil-festa tal-lum biex b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall-glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna daw l-ġdejt mid-dija tiegħek hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Missier ħanejn, mit-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija sliem, ħarisa, ħaqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun 14, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli. U mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dan kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma wirisqu it-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imfebħin mal-Knisja kollha f'xirka waħda tal-maħbur. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjusa dejjem Verġi Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu. U tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġakbu, Giovanni, Tomas, Ġakbu, Filippu, Bartolomew, Mattew, Xmun u Taddew.
Lino, Cleto, Clement, Sistu, Cornelio, Cipriano, Laurent, Crisogonu, Giovanni u Pawlu, Gosima u Damjanu. U tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u għat-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-masulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek u t-taqa għaddissa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, refa għajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' ratti l-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba', il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustija Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba'. Fiċċo kontana li tolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-kol li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja mis-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-maqmudija u qegħdin jistriju fir-raqda tas-sliem. Ħen għalihom mulej wagħti lilhom u l-dawk kollha li jistruħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostlu martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnesa, Sicilia, Anastasia u tal-qaddisin kollha,
daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dibirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missir li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna t-nubitna bħalma naħfru lil minuħa tijalina, iddaħħalniex fit tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li intrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, l-Immanuel Alla mana, li biex jibqa' mana baqa' fil-ħobs, li se jiġi mana, se jiġi għanna, biex jagħmlilna kuraġġ fil-biżat tagħna, biex iserħilna rasna li juqiet mana. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infeja. Fil-ġrajja ta' Betlem, Alla ġie jammar fostna bħala bniedem, iżda hu jiġi fostna ta' kuljum fl-Ewkaristija, sabiex nersqu lejh, ħalli nirċevuh. Nersqu b'dan il-ferħat qarbin, bl-istess ħeġġa li wrew ir-rajja ta' Betlem, meta marru jaraw lil Ġesu tarbija.
Nitolbu. Atina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna li nġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna ikun jistħoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Eccellenza, fisem il-membri tal-kapitlu ta' dan il-katedral, is-saċerdoti u l-komunità parrokjali u fismi nixtieq nwaslulek l-awgurju ta' miliet qaddis biex il-fer ta' Kristu li ġie għammar fostna ikun miegħek u jakkumpanjak fil-ministeru tiegħek għal ġid tal-irwieħ. Jiena wkoll nirreċiproka l-awguri tiegħi Għażar Ċipriet lilek, lill-kapitlu tal-katedral, lill-kleru ta' din il-parroċċa, ma fuq kollox lilkom hawnhekk miġbura. Il-mulej jagħtikom tassew il-paċi tiegħu, il-paċi tal-milied b'mod speċjali, l-anzjani tagħkom, il-morda tagħkom u hemm fejn hemm mitbatija. Il-miliet ma jiġix għal dawk li m'għandhomx problemi, il-miliet jiġi għal dawk li jgħixu fid-dlam u dawl fid-dlam, jiġifieri għalija, għalina, għal kull wieħed u kull waħda minna. Awguri mill-qalb. Qabel nikkonkludu bil-barka tal-eċċellenza tiegħu, nixtieq qabel xejn insejjaħ lil Beppe Camilleri li għamlinna din il-ħsieb tal-miliet, prosit tassew, messaġġ tassew dwar it-tama. Matul in-novena u inkluż il-lejla fil-lejl tal-miliet, kellna wkoll il-Alixa Tabone illi bil-kant tal-alma komplet iddaħħalna f'dan il-misteru li qed niċċelebraw illum biex jiraqna dwa wkoll tifkira. Ħansejjaħ issa li tfal kollha li hawn fil-katedral jersqu hawnhekk quddiem il-Presbiterju ħanatuhom ukoll tifkira xi ħaġa żgħira tal-miliet kull wieħed. It-tfal kollha jersqu hawnhekk. Fadal oħrajn? Tajib. Nitolbu il-barka ta' Alla. Il-missier tagħna fi Kristu Anton Teuma għal grazzja ta' Alla u tas-Sede Apostolika Jisqof ta' Għawdex jagħti lil dawk kollha hawnhekk preżenti nidma meħtijithom imqarra u inqarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lil Alla għal Papa Ljun 14 għal isqof tagħna u għall Knisja mqazza omna u fiċċu li tgħixu faqda sieħa magħha bħajja li toġob lil Alla. Precibus et meritis Beate Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Battiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum Misereatur Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeterna. Amen. Indulgentiam, absolutionem, et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens, et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotenti, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti,
descendat super vos et maneat semper. Amen. Missa est. Grazie. Meta noħorġu mill-katedral, kulħadd mistieden iltaqgħu fis-sala tal-parroċċa taħt l-arkata biex nieħdu xi ħaġa flimkien tal-miliet.